bil-riġenerazzjoni kollu tal-Partit Laburista u bil-progressivita kollu. Robert Abela ġi qudiemek. Aċċetta l-istedina? Negative, bro, by the way, jena smajja rajt WhatsApp, naħseb fil-WhatsApp tijak li inti għat li tamil il-banju ta' silġ tagħna kabel darba Robert Abela jaċċetta u xek kienem dik it-taħdida li forsi ma kellix ngħid pubblikament imma ġonu. Tista' forsi sejħu l-ħabib tagħna Robert? Għawek, eħeżat, għawek, ġod il-kamera ta' għawek, Robert. Mek fil-kamera. Appelleja. Xnajdlu? Għadlu li Chris jaf xinat jew Chris daħlek f'xi basla li ma naf. Le, jena smani, jena Robert, jena li najdlek biex tiġi ħan id-debattu. U mill-li jider titmur bis fejt tkun sejf jew fejt taħseb li timla sala b'ħafna nies li l-est li ċaxpulek. Kun autentiku, ejjen id-diskutu, un-bat anka jekkem zonna mill-banju ta' silġ għal-ġomma li għal-vojn nibżar nuħurieħ. Lex nuħurieħ, bro, dik għawis l-sistema immunitarja tal-ħadid iġibilek, tal-ħadid. Dispeċini bus salamlu għallum. Mela, biex morlu la komunikazzjoni, bro. Ma l-banju kbir bizzejiet? Il-banju kbir bizzejiet, bro, u biex najdu kollox qabbadna winch.